Ekonomikament, mid-deal tal-isptarijiet bejn il-Gvern u l-kumpaniji Vitals u Stewart Healthcare, l-Istat tilef bejn 240 miljun euro u 760 miljun euro. Dan intqal mill-Gvern waqt briefing għal ġurnalisti f'Kastilja l-ġimgħa wara nofsinhar kif il-Gvern saħaq illi rnexxielu jiddefendi b'suċċess lil pajjiż għaliex skontu l-arbitraġġ internazzjonali ċaħat it-talba ta' Stewart Healthcare illi jieħdu 148 miljun euro. Iżda fil-fatt ir-rapport stess huwa l-akbar prova li l-Gvern ma rnexxilux iġib lura mqar ċenteżmu wieħed. Dan wara li l-qorti ddeċidiet li tħassar il-kuntratti li saru bejn il-Gvern u l-kumpaniji barranin bi Stewart Healthcare jippretendu illi l-Istat Malti jħallas 100 miljun euro miftiem bħala sideline agreement mal-Gvern immexxi mill-ex-Prim Ministru Joseph Muscat u 48 miljun euro oħra aktar miżjuda magħhom. Ironikament il-Gvern saħaq mal-ġurnalisti li l-intervent tiegħu biex jieħu l-isptarijiet fideh kien immedjat iżda konvenjentament injora li ħa l-isptarijiet fideh ma l-ewwel sentenza tal-Qorti Ċivili grazzi għal kawża li fetaħ Adrian Delija. Ġi spjegati li l-ftehim illi kien sar bejn il-Gvern u Vitals u aktar tard Stewart Healthcare kien illi l-barranin jibnu u jinvestu fi sptarijiet ġodda fil-waqt illi l-Gvern iħallas tas-servizzi. Dan ifisser illi tas-servizzi li ħallas għalihom il-Gvern f'ċifra li tlaħħaq il fuq minn 800 miljun euro. Għalihom il-poplu Malti wawċi marċieva ebda investiment f'bini. Matul il-briefing mal-ġurnalisti intqal li il-Vitals u Stewart ma ħadux ċenteżmu għal ġebla imqiegħda minnhom, madankollu xorta waħda ħallsuhom 41.5 miljun euro fost oħrajn tal-bini tal-Barts Medical School u ċ-ċentru għall-anatomija ta' Barts stess. Dan il-briefing sar f'Kastilja u kien bil-magħluq. Intant Net News għamel ukoll serje ta' domandi brabta mal-kummenti li tal-Prim Ministru Robert Abela fil-konferenza tal-aħbarijiet tul il-jum ta' tnejn, ċoe illi l-Gvern qabel ma' Stewart illi ma kienx hemm frodi. X'għamel it-Tribunal? Il-Tribunal ma qadx jidħol f'kwistjoni kienx hemm kollużjoni għal li l-partijiet qablu li ma kienx hemm frodi wkoll u l-kollużjoni ġiet sekondarja jekk addirittura daħalx fiha għax kien hemm ir-reċessjoni. Filwaqt li l-qorti tal-appell iddikjarati li l-frodi li kien hemm kien wieħed ta' kollużjoni bejn iż-żewġ partijiet, jiġifieri li l-Gvern u l-barranin kienu f'kooperazzjoni sigrita jew illegali jew kienu qed jaħdmu biex jingannaw lil ħaddieħor huma baqgħu jisħu illi ma kienx hemm frodi għalkemm il-qorti waslet għal tali konklużjoni li l-kuntratti waqgħu għaliex propju kienet din it-tali kollużjoni li waslet sabiex il-kuntratti jaqgħu. B'din il-ħadma skont il-Gvern Malta tilfet investiment ta' bejn 240 miljun euro u 760 miljun euro. Għallaqstant il-poplu inevitabilment qiegħed jisħaq u jistaqsi kif u għalfejn il-Gvern baqa' jħallas dawn il-miljuni kollha ta' euro f'servizzi mingħajr ma beda jara x-xogħol miftiem fl-isptarijiet isir. Tantu hekk il-Gvern stess spiċċa jistma' li kien hemm 79% tal-investimenti mwiet mill-barranin illi ma twettax. Xi jfisser dan kollu? Dan ifisser illi Malta ma rebħitx. Iżda minflok Malta spiċċat tiddefendi sideline contract magħmul mill-Gvern stess u minn dan l-investiment illi kellu jsir spiċċa b'xiber imnieħer u mhux talli ħalas is-servizzi jistenna l xi ħaġa għal xejn talli tilef mijiet ta' miljuni ta' euro f'investiment.